Fl-isptar Mater Dei qed tiddomina sitwazzjoni perikoluża għal pazjenti, nuqqas ta' dinjità u pressjoni fuq l-infermiera. Meta kien qed jieħu sehem fil-programm Folji fuq One, ippreżentat minn Manuel Mikallef, id-deputat nazzjonalista Jesmond Muljet qal li mhu qed jara l-ebda proċess li se jwassal għal soluzzjoni. Ġifieri hija ovvja li fis-sistema tas-saħħa mhux kollox huwa tajjeb, ġifieri għandek issue ta' bini, għandek issue ta' kif qed jħendiljaw l-emerġenza. Pero donnu li dejjem nibqgħu konxi li hemm il-problema, però again, għas-soluzzjoni donnu ma hemm l-ebda proċess li tgħid ħajwassu wara xi soluzzjoni tagħhom. Muljet tirrefera għal dik li deskriva bħala esperjenza trawmatika li għadda minnha ħabib tiegħu meta ħallhommu l-emerġenza. Staqsa meta se jkunu solvuti dawn is-sitwazzjonijiet. Matul il-programm kien ukoll diskuss l-ingaxx tal-konsulent fil-Ministeru ta' George Policino b'6,000 € salarju fix-xahar. Waqt li enfasizza li r-rekwiżit ewlieni fil-ħatra tal-konsulenti għandha tkun il-kompetenza tagħhom u mhux il-lealtà, Muljet spjega li l-Ministru George Policino kellu metodi oħrajn lejn xi ħares. Dak iż-żmien il-Public Works kellu uffiċċju sħiħ. Naħseb il-periti tal-Public Works li kienu jaħdmu fuqhom waslu bil-pensjoni. Bil-fors timpjega konsulent tista' llum għandek metodi kif iġġedded impjieg ta' xi ħadd li jasal għall-entà ta' pensjoni u żommu ftit ieħor. U jkollok xi ħadd li kien ilu jaħdem fuq il-materja għal numru ta' snin u żommu on the job. Id-deputat nazzjonalista fl-istess programm esprima dubju ta' kemm ir-riforma fil-kunsilli lokali waslet għall-oġġettivi tagħha.